Is-Sieħba tal-ex Kap Nazzjonalista Simon Busuttil, fetħet attak qawwi fuq il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia, fejn mhux biss akkużatu li mhux qed jagħmel xogħlu, jiġifieri li jopponi l-Gvern, iżda li dan ma jistax jagħmlu minħabba l-passat maħmuġ ħafna li għandu. Qawwi qalet dan f'artiklu ppubblikat il-ħadd f'The Sunday Times of Malta, wara l-Erba li għadda ħadet sehem mal-ex Kap Nazzjonalista Simon Busuttil fil-mixja li saret minn Occupy Justice biex ifakru s-sentejn mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Matula bosta deputati mill-fazzjoni ta' Busuttil deru jċabċbu kemm jifilħu meta waħda mill-kelliema ħeġġet lil folla biex tikkritika b'qawwa lill-Oppożizzjoni. Appell li ntlaqa sew mis-sieħba tal-ex Kap Nazzjonalista li fl-ewwel artiklu tagħha minn dan l-appell tenniet li f'pajjiżna m'għandniex oppożizzjoni. Anzi qalet li għandna waħda iżda qed tgħix f'dik li sejħet la land bubble, jiġifieri maqtuwa mir-realtà. Qalet li l-erba li għadda l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia affiġġa meta mar quddiem dak li sejħet bħala l-mafkar ta' Caruana Galizia fil-belt u ħasbu l-qabar tagħha. Qalet li Delia mar ma balla rġiel bl-ingravata u bil-kamera swara biex f'parentesi isellmu l-memorja ta' Caruana Galizia. Is-sieħba ta' Busuttil qalet li huwa ċar li Delia mhux jifhem. Kitbet li Delia mhux qed jirrealizza li l-protesti li qed isiru huma kontriħu wkoll. Dan għaliex skont is-sieħba ta' Busuttil, Delia mhux qed jagħmel xogħlu u wara minn hekk qaltu li għandu too much dodgy baggage, jiġifieri ħafna ħmieġ warajh biex ikun jista' jagħmel xogħlu sew. Ħmieġ li fit-teliq għal kamp ġdid Busuttil kien iddikjara li kieku kienu flok Delia kien jirtira l-kandidatura tiegħu minħabba s-serjetà u l-gravità tal-akkużi li għamlitlu Caruana Galizia. Fl-artiklu tagħha Qawwi qalet li jekk xi ħadd madwar Delia, inkluż l-eks Ministru Luis Gallia, mhux qed jgħidlu x'qed jiġri barra mill-bozza li qed jgħix fiha, dan ifisser li kollha kemm huma għandhom bżonn isibu passatemp ieħor flok jibqgħu jakkapparraw karigi demokratiċi kruċjali. Irreferiet għal dak li qalet li qalilha ħabib tagħha, jiġifieri li jinsab diżappuntat bis-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Hija kwotatu jgħid li peress li maċ għandu xar f'rasu, bil-mod qed iħossu li sar eremita f'daru stess, l-istess kif qalet li qed tħossha illum il-ġurnata. Hija żiedet tgħid li Delia mhux jirrappreżenta l-aqwa interessi tagħha għax mhux iħares il-ġid komuni u li sakemm ikollna oppożizzjoni li tagħmel dan se jibqgħu jagħmlu pressjoni bla waqfien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.